Id-diplomazija tibqa' lodda favur il-paċi waqt li kulħadd irid jaġixxi b'maturità dan intqal mill-Prim Ministru Robert Abela waqt stqarrija ministerjali li għamel fil-Parlament dwar is-summit urġent tal-Kunsill Ewropew il-ħamis li għadda. Dwar Greenland, il-Prim Ministru spjega li kieku l-Istati Uniti użat il-forza biex takwista din il-gżira ifisser li l-alleati tan-NATO ikunu daħlu f'kunflitt dirett b'implikazzjonijiet sinifikanti għal din l-alleanza dan filwaqt li kien ifisser ukoll implikazzjonijiet diretti bejn l-Istati Uniti u l-Unjoni Ewropea. Numru ta' pajjiżi Ewropej fin-NATO bdew bitħejjiet militari u l-President Amerikan kien lest li jimponi tariffi ġodda fuqhom. Għalkemm dan inbidel lejlet is-summit tal-Kunsill Ewropew bilqa' bejn Trump u s-Segretarju Ġenerali tan-NATO Mark Rutte fl-Iżvizzera. Fid-dawl tal-formazzjoni ta' qafas għal ftehim futur dwar Greenland u r-Reġjun Artiku, Trump imbagħad qal li mhux se jimponi dawn it-tariffi. Dr. Abela qal li mal-mexxija Ewropej u tenna it-tħassib tiegħu fuq l-eskalazzjoni li kien hemm fl-aħħar ġimgħat. Pajjiżna jibqa' jemmen li għandu jkun hemm rispett sħiħ lejn il-prinċipji tad-dritt internazzjonali, kif ukoll tal-integrità territorjali u tas-sovranità nazzjonali. Allura tennejt illi il-futur ta' Greenland irid ikun iddeterminat mill-poplu ta' Greenland u tar-Renju tad-Danimarka innifsu, filwaqt li lqajt ukoll id-diskussjonijiet li waslu għall-iżvilupp pożittiv u tħabbira ta' de-eskalazzjoni mill-President Trump. U sħaqt illi triq il-qudiem tibqa' dik ta' dialogu u ċertament li mhux inkunu aħna li b'xazzjoni li nistgħu nieħdu meta ngħid aħna l-Unjoni Ewropea inwasslu għal eskalazzjoni. Il-Prim Ministru tenna li d-diplomazija jgħodda importanti ħafna waqt li appella biex fil-ġimgħat li ġejjin kulħadd jaġixxi b'maturità il-bogħod mill-populiżmu. Ħankun ċar din in-naħa tal-Kamra iffukata u mhux se taqa' għan-nassa tal-populiżmu u r-retorika li qed tipprova timbotta l quddiem in-naħa tal-Oppożizzjoni. Il-protesta jew il-viġil li se ssir mill-fera tal-Oppożizzjoni fil-jiem li ġejjin quddiem l-Ambaxxata Amerikana jien ma naqbel assolutament xejn magħha u ħankun ċar ma tirrappreżentax il-pożizzjoni tal-Gvern ta' Malta. Dr. Abela semma kif hu ta' diżappunt kbir ġirt mill-Oppożizzjoni fil-Kumitat Permanenti tal-Affarijiet Barranin u Ewropej fi attakkat lil gvern għax kien qed ikun meqjus fi żmien sensittiv. Qal li l-attitudni populista tal-Oppożizzjoni taffettwa wkoll in-negozji f'pajjiżna. Issa meta dan l-attitudni perikoluża li qegħdin tieħdu għan-negozji kemm dak Maltin u anka dawk b'investiment dirett barrani li qegħdin ġo pajjiżna billi tieħdu pożizzjonijiet laqqas il-Kunsill Ewropew mu joħodhom, dan qed tieħdu intom pożizzjoni unilaterali li jien qed ikolli niġi hawnhekk u nisganċa ruħi minnha f'isem il-pajjiż. Waqt l-istqarrja ministerjali tal-Prim Ministru fejn membri tal-Oppożizzjoni kontinwament interrempowh, ġie innutat kif tali populiżmu u mmexxi mid-deputat Beppe Finekadami tant li wkoll ġie mwissi mill-Speaker Dr. Angelo Farrugia. Hawnhekk il-Prim Ministru kellu dan l-appell lill-kap tal-Oppożizzjoni. Dik l-istqarrija li għamiltu l-ġimgħa li għaddiet intom li ġiet innotata ħafna hija perikoluża għal pajjiżna. U sur kap tal-Oppożizzjoni appellna millek qabel tawtorizza il-pubblikazzjoni ta' stqarrijiet li qed jiktiblek ta' warajk. Aqrom sew u fejn għandek taqaflu waqaflu. Sanittant Dr. Abela tkellem ukoll dwar il-ħolqien tal-Bord tal-Paċi mill-President Amerikan Donald Trump għalli bħalissa għaddejja analiżi dwar numru ta' elementi fosthom l-għanijiet tiegħu u anke brabta mal-politika tal-ġnus Magħquda. Hawn il-Prim Ministru għadda messaġġ li l-Unjoni Ewropea għandha tibqa' miftuħa għad-dialogu u l-kooperazzjoni mal-Istati Uniti.